Wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-ex deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna tpoġġew taħt ta' akkuża brabta mad-deal fraudulenti li sar ma' Vitals u Stewart, il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard ħarġet onqa għal Fearn e kif iddikjarat li m'għandha l-ebda dubju fl-integrità tiegħu. Dan wara li anke numru ta' ministri kif ukoll esponenti tal-Partit Laburista komplew joħorġu onqhom għal Chris Fearn. Waqt diskussjoni li saret is-sibt filgħodu fuq il-programm Andrew Party on RTK 103 hija saħansitra qalet li l-persuni li jinsabu akkużati li jinkludu ex-Prim Ministru, ex-Ministri kif ukoll numru ta' persuni li kienu jokkupaw karigi għolin fil-gvern servew lil pajjiżna tajjeb ħafna f'dil li wassal għal serqa ta' 400 miljun euro minn but il-poplu. M'għandi l-ebda dubju dwar l-integrità tiegħu. Wara li jkunu servew b'mod tajjeb ħafna il-pajjiż u spiċċaw akkużati b'dan il-mod. Apparti minn hekk hija fl-ebda ħin ma wieġbet jekk Edward Cicluna għandu xi warrab mill-kariga tiegħu. Dan hekk kif issa għandna konferma li se jkun qed jgħaddi ġuri. Iżda minflok qalet li triq il-qudiem għandha tkun bħalma għamel Chris Fearn, ċoe li rreżenja minn deputat Prim Ministru. Il-way of conduct ta' Chris Fearn kienet l-aħjar way of conduct bilt magħha u l-hemmhekk naħseb għandna nimxu. Iżda sissa Chris Fearn żamm postu fil-grupp parlamentari Laburista. Preżenti għal din id-diskussjoni kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Mark Antony Sammut li qal li Gvern Laburista huwa mitluf fil-ġlied intern tant li mhuwiex qed jaħdem għal ġid tal-poplu. Dan apparti li qal li Robert Abela qed ikompli kabbar id-dejn ta' pajjiżna u kien hawnhekk fejn fakkar li pajjiżna spiċċa f'excessive deficit procedure bil-President tal-Partit Laburista qalet li dan mhuwiex minnu. Wasalna fil-punt li sa pajjiżna daħal fl-excessive deficit procedure. Wa wieħed minn 6-7 pajjiżi Ewropej illi daħal f'excessive deficit procedure. Fejn daħal f'excessive deficit procedure? Fejn pajjiżna daħal f'excessive deficit procedure li ġiet approvata mill-Kummissjoni mill-Kunsill din il-ġimgħa. Intant din il-ġimgħa stess il-Kunsill Ewropew adotta d-deċiżjoni li tat il-Kummissjoni Ewropea u għalhekk Malta flimkien ma' 7 pajjiżi oħra fl-Ewropa ridu jsegwu din il-proċedura.